ċar daqs il-kristall. Għal darboħra, Robert Abela totalment bla saħħa fil-konfront ta' Rozien Kutajer. Palma kien bla saħħa fil-konfront ta' Carmelo Abela, minn kejja l-akkużi seri li implikawħ fl-attentat ser ta' serqa tal-HSBC. Palma kien bla saħħa fil-konfront ta' Edward Zamet Lewis, minn kejja ċat xokkanti tijaw ma' wieħed mill-allegat kompliċi fil-qtil ta' Daphne Karwana Galizja issa ċas u bla saħħa anke wara Heisler, li l-Kunsil tal europa u l-Kummissarju għall-Standards George Hisler sabu l deputat laburista Rozjan Kutajjar ħatja taksuta etika. U minkejja li l-istess deputati laburisti aċċettaw ir-rapport ta' Hisler. U wara li lan askellu l-kuraċ li kun u li neħija minn segretarju parlamentari, anke issa wara dakollu li ħareġ Roberta Bela jibqa mux kapaċi jihu azzjoni serja. Rozien Kutajar, slap on <timation> the barra vidda. Rozien Kutajar għaddiet mill proċess u dim il-Kommissarju għall-Standards fil-ħajja publika. Il-rapport il-li għamel Dr. George Hizler ġi għaddottat il-Komitat Parlamentari. U bazz skont il-liġi li regola dik il-proċedura l-Komitat Parlamentari għadda deċizjoni tijaw. Slap on barra vidda. Mux slap on lix Rozien kienet segretarju parlamentari u ma Biklimu, abela, u għera biċċar li se jibqa ċas minn dak li għamlet kutajjar. Intant il-Prim-Ministru għet jamel dak kollu possibli biex jahrap il-medja, blokkazjonijiet fejn jider u ddim il-kameras et ikunu dejjem aktar rari, xida ċara ta' kem et ikun skomdu iwieġeb mistoqsijiet dwar skandli u taħwit ta' membri tal-Gvern Laburista.